احنا حياتنا انسرقت لنا متى قتلونا البابا. امي لسا ترجع تبدا قبل ما نصير نعفو الجرى مني. لوريتا لوريتا لهنا إليك يعني. مش البابا تياك يتحق لك ويتبسم لك. ماليلي ويرورني البابا بدك قشرة عنده. البابا تتكون طف كيف تمشي علينا. كان لبزن نكون طف كيف نمشي علينا ومنبرسيونا هنا عرام. يتت تمبرسيونا هو سنة في الهين وش. كلوي طف كم يلينا إليك لو سبوست وصلنا نفسي عيلو وابارت من يكينا جنتلوم. Allora, qabel nara aktar laq dak il-bib minix ħanitlaq. Waj mi qabbu fuq. Le, qalbi. Chloe daħlet fil-ħin. Fil-fatt għana kun qed nistennew lilek. Ma jiena mhux lilek kont qed inkellem. Tkompli x'tirrovina għat-tifla. Għandha raġun pa. Jien m'għandix bżonn lilek titkellem għalija. Fil-verità, inni mid-disa li tħalt id-dar. U x'in tħalt id-dar, sibt il-papa jistenna wara l-bib. Ma nimmaġinax li kienet jistenna lili, għaxin fid-disa kelli nidħol. Naħseb iktar beda jaħseb fejn kont int tal-ħin. Ara ma tkunx arroganti miegħi, Chloe. Jekk nerġa' nara din l-attitudni minn għandek lejja, inneħilek il-ħajm kollu li darrik bih missierek. Tifhimni? Qed tara, Chloe. Jiġi x'jiġri hawnhekk, dejjem jinneħel. Ħaqek. Misek tifqilha bħal ma taqaf li. Qatlek it-tawax iżjienek, Chloe. Mhux veru, għalfej għandek tiddefendiha. Qed tippretendi li nitkellem jiena li għan-nifsi. Mista tagħmel hekk hi wkoll. Jiena kont se nagħmel ta' kieku tani ċ-ċans tinkutax. Jiena dejjem fej il-ħaqt il-ħaqt bil-ħila tiegħi. Ma nafx Benji fil-liħ tinkellimha fil-qala ttir. Ħanaqta! Issa ġebilek f'nasal ħanaqta! Min se tagħmilek hekk? Min? Għajdli min! Ġo, is-suffett. Tisix, is-suffett. Lorenza. Le, Lorenza, Lorenza! Ekku miegħek! Lorenza! Tgħid mhux hekk. Tgħid mhux ħanuri ruħi miegħi jew moħħtok bħalissa. Għaruħ toqqinet taf, ma kakka iktar minnek. Biex tasal, titkun egoist, tittaħseb fik innifsek, titturi uġbieħor. Fottejtu kollox. Samur id-dar, u għat ibkita. Ze. Tippersisti t-oġġezzjoni li nġebdu l-pulizija. Imid ma sbajtux. Jekk ma nħodulx il-flus, da se joqtola. Jint l-ikbar żball li għamilt f'ħajti jien. Ma nafx il-marelli rajtlek. Lanqas biss int kapaċi tieħu ħsieb l-affarijiet li jinqalgħu ġew tal-familja. Aħseb wara tan-negozju. Il-negozju? U x'għandu x'jaqsam il-negozju bħal is-sajt? Bħalissa l-iktar ħaġa importanti hija Chloe u ħadd iktar. Tinkwetax ta. Mhux il-moment imma meta jgħaddi kollox. Mbagħad ħanispjegalek x'il-marelli rajt fija. U wara li nkun spjegajtlek x'rajt fija, mbagħad nistennik. Tgħidli x'il-marelli qed tara f'Melkim. Iżda fejn xi ħbib tagħna fin-nofs? Dak huma l-ħbib tiegħek, Candice, mhux tiegħi. Mhux għal xi ħaġa, tammetkom bis-serjetà. Mhux taf xejn klowet fit-tex nies bħali. Anke f'sitwazzjoni bħal diġi fejn toqgħod ikkustinjaw bejniethom. Tistgħu għal darba f'ħajjitkom għall-inqas iġibu l-interessi ta' Chloe qabel tagħkom. Int għalaqlu, int nofs l-inkwiet li għandna aħna u ġew.
probably ma nħodix bi kbira illi xi ħadd minn sħabek għandu xi qasam ma' din il-biċċa xogħol għax ħlif nies il-libsin imsielet imdefsin ġoq li ta' tissikkati tal-ġilda jiġru fuq il-muturi madwarek ma narax. Tindaħalx. Liki hu minix inkwetat fuq Chloe ngħidlek x'insib madwar jiena. Għandkom kuhu ta' fuq tnejnietkom li Chloe mxebba. Naqbel miegħek. Għażżist il kulħadd Candis. No intaqta' l-paroli ta' x'anke bejk hemm xebba x'li li kienet tgħidli. Bija biex. Klow il-min mitajnejje, memx xej li mhux lest li nagħmel għalija jien. Inti jekk minn għalik. Però jien m'għandix l-istess impressjoni fuqek, inti għalija bniedem dajjef u tħalli l-diri tixbdek minn hemm nieħrek. Ara lieħor dan. Għamil li pjaċir, qabiż lil barra minn hawn issa. Vince, titċaqlaqx minn hawn, ibqgħu. Eh, issa tqajjem rixek int. Eh? Issa tqajjem rixu wara li jaxxaq kollox. Jekk kien hawn xi ħadd hawnhekk. L-rovina kollox, dan ument, ħadd iktar. U tajt xtajt jien il-pulizija se nċempillu. Rridu naraw minn fejn se ġibhom dawn il-flus. Fejn il-ħajja ta' binti? Ma jgħod ħadd, Candis. Jien l-affarijiet nippjanhom, mhux bħalek. Taħseb illi ma ħsibx għal sitwazzjonijiet bħal dawn, eh? Min qalek illi mhux se nħallsuhom il-flus? Aħna nxurjati għal sitwazzjonijiet bħal dawn tom. U qasli kieku ma konniex. Min hawn jew minn hemm il-flus dejjem ħloqthom jiena. Jien Tom. Jekk minn ħatafa ħajnduna li involvejna l-pulizija, it-tifla ħajqotlu inna. Il-pulizija ninvolvuhom biss once it-tifla tkun hawnhekk magħna. Hemmhekk biss nista' nserraħ moħħi. Jien x'bajtaw. U tajt, mhux soqgħod nistenna xi video ieħor jien. Ejja nċemplu, għax waħedna ta' se jgħaddina ċippitatu. U inti fuq kollox x'garanzija għandek li dan meta nħallsuh se jitlaq it-tifla. Mint trux xint. Ma smajtux. Ejja nistennaw il-video li jmiss. Mbagħad nieħduha minn hemm. Narawu. Jekk infex xi ħajqotluha. Ignorant. U vera ignoranta. X'biex issapportejtek Dustin kollha kif ittrattajtni. Bil-fors tkun ignorant. Provajt ninvolvik Tom. Kemm il-darba provajt. Taf kemm il-kariga tajtek, eh? U x'għamilt biha din il-kariga? Xejn, dejjem moħħok biex tinħoġok mal-ħaddiema. Kull fejn kien ikun hemm jien, burdel sħiħ kien jispiċċa. Kull fejn kien ikun hemm jien, in-nies kienu jaħdmu għall-qalbhom. In-nies kienu kuntenti miegħi u konna nagħtu r-riżultati li kien hemm bżonn. Iva, vera. Taf x'inti tħalli barra Tom. Illi fejn ħadd ieħor kien jasal design fil-mija fuq il-proġett li nkunu pjanajna, int kont tasal biss sa 75. Vera li qed tgħid, ma il-ħajja mhijiex biss il-miljuni li qatt toqgħod geddes inta. Ele. Kieku minn fejn ħanġibu l-erba' miljuni kieku ma geddistom xiena. Iblaħ. Forsi għandna bżonn dawn l-erba' miljuni għal-mod ta' kif dejjem ittrattajt in-nies inti. Probabbli qabeż tal xi ħadd kont. Eh, jiġifieri issa ħadd weħel fija. It-tort tiegħi, mhux hekk? Soltu tuħu l-mertu ta' kollox int. Il-mertu ta' dima triċ. Qed meġnuna qed jew? Ara ma jfettillekx. Tweħel fija fuq din. Bima! Isma, jien sibt ħafna fuq dak li sejnlek issa. Jien għadha fid-disa se nkun il-mistra fejn darba konna tqajna bħala grupp, tiftakar? Niftakar. Issa jekk trid li b'kombinazzjoni inti tkun qed tippassiġġa hemmhekk ukoll, mela jiena nkun issa nsa konklużjoni li inti taħsibha l-istess.
li jinti tħoss l-istess ħaġa nħoss jiena. Imma b'komparazzjoni jinti ma tiġix. Mela ikolli nsik darba l-dejjem. Jien ibqgħaddejja b'ħajti u inti bqgħaddej b'tiegħek. Mistenna naqra Henriet. Tgħidli xejn. Jekk hemm xi ħaġa x'tingħad, mela tingħad il-mistra. U mhux hawn. Issa jekk ma tiġix, mela ħaġa qed nitkellmu kwa issa. Mux supposti daffillu? Xin tamela? Ejja, ma hej, jen jek noqot id-dar. Ejja, jek toqot id-dar t-ġennin. U jek t-ġija u t-ġennin l-ilna. Għamil li biexir jħasru mur orqot. Forget it. Tajib. Ma lek ma t-ixmur torqot. Qabbes, qabbes għal-incident room u t-jatin difa sew, għax jisa waqqat bombem ġew. Ara ma t-azzardax, ma f'dik it-triq, għax illum miskinu, min jħel ma rasi. Diġajet, lek t-istatejt li trit, imma li jilkas toħtok t-resax. Ħalli jom jaħdmu. Spettur Healy. Sir, għandi telefonat urġenti, għandi bżonna d-dijelek. Meċi, għanajtu għajt, għad-dijeli. Hello. Hello, l-Spettur Healy għonek. Kif nistanajnek? Hello. Nishtaq nkellimkom regward situazzjoni. Sorry, ta' ma' minnet nitkellem ik joġbuk. Jek ma' importax nishtaq nżomlu l-nifsi anonimu. Għax għal ħesu kunu jaflajt inċempel. Ma' ċara xej, ma' importax. Xiet id-dijeli? Għandi informazzjoni li xi ħadd ħataf lit-tifla ta' sur Tom Barbarosant. Għandek x'informazzjoni dwar min se ta' ħatafa? Le ta'. Imma ġew fżat il-ħadd flhom lit-tifla. U għaddewhom li jekk jafżaw lill-pulizija ħajoqtluha. U int fejn tafhom dawn l-affarijiet? Mhux importanti bħalissa. Dawk it-tnejn kollu jikkustinjaw ma' xulxin. Min? Il-ġenituri ta' ħataf xi ġillu. Sinjur, nirringrazzjak tat-telefonata jekk tkun taf xi ħaġa oħra. Ejdilna. Anzi, jekk kont tista' tina indirizz fejn joqogħdu tagħmilna pjaċir. U toqgħod tiddejja tina aktar informazzjoni. Aħna nipprotiġuk, ħadd ma ħajkun jaf li ċempilt. Insomma, jiena ma jimportanix. Ma interessani x'għedu dawk it-tnejn. Dik il-qaħba moħħha biex jgħidu n-nies. Imbagħad miskien l-ieħor, joqogħdilha għall-kollox. Imbagħad miskina t-tifla. U tħallas għall-kollox hi. Iva hekk għal ma ftit jaħsra. Ejdilna minn int issa. Jisim Davis Fava. Il-boyfriend ta' Chloe. Tiġi t-tifla tagħhom. U għallu ħares iġġilla xi ħaġa, għax ikolkom ħafna x'tagħmlu minnhom. Ara, tina l-indirizz tagħhom. U ħalli kollox f'idejna. Aħna mhux ħanejdulhom li tgħidna l-indirizz, imbagħad jekk tittgħidilhom f'idejk. Għamlu li trejdu. Jiena wara kollox qiegħed nagħmel dak li naħseb li hu l-aħjar għal Chloe. Jien mhux naħseb fija nnifsi. L-indirizz fin se jogħġbok. Jogħdu numru tnejn, triq id-dilja. Il-Madlina. Grazie Vince. Fidejna. Grazie lilkom. X'ġar? Jidher li qatawlek xewtek. Mhux ħaġa tgħidli li ħajkun nabbaħla xogħol. Jew milli pjaċir jaħsra, tibqax titlob għax-xogħla. Imma x'ġar eżattament? Ej, se ngħidlek Mattia. Su. Mhux aħjar nifqu niġġieldu naraw se nagħmlu? Il-ħin għaddejta. Jiena qed nipprova nagħmel, inżomm kalma ma inti bik. Ġabejt ieħor. Demam neħera, ta' sadista, għet jgħajt illi sejbatinna, bitċa bitċa,
Le. Irridu nikkalmaw ta. Ma jistax kun nagħmlu hekk, irridu naħsbu. Irridu nippjanaw l-affarijiet aħna. Naħseb l-ewwel ħaġa li nabżonn nagħmlu li nġibu l-orna mill-iskola. Għax qed nissugraw li jaħtfu lejla wkoll. X'għadha taf x'qed jiġri? Le. Jekk ma nitkellmux aħna, huma mhumiex se jitkellmu żgur. Inqas ma jkunu jafu nies iktar aħjar. Isma' minni. Għandna bżonn parir professjonali fuq di. Jekk nagħmlu mossa ħażina jew neħdu żball, sa nitilfuha. Aħjar ngħidulhom il-pulizija u ngħidulhom ukoll illi da qed jeddidna biex ma ninvolvuhomx. Mhux qed ngħidlek li mhux se nagħmlu hekk, imma mhux għalissa. Eja nippreparaw l-affarijiet aħna. Mbagħad jekk titilfu l-kontroll, ninvolvuhom. Inti ċempel il-Norman. Għajd li jippikjal il-lorna mill-iskola. Mbagħad wara eżatt kif iċċempillu ċempel l-iskola, għajdilhom illi ħajgħaddiju għalija. U għajdlu juhu l-ID card ħalli jkunu jafu min ħajgħaddi għalija. Jiena sa tant inċempel il-Clifford. Dik jo, su Clifford. Dak għaddej bodit bħalissa ta'. Min ġi? Tgħidlix li ġifin stab bħalissa x'mandiċ ab titkredinaġni minn għandu? Fej sejjer int? Mhux aħjar tmur tibda ċempel u ċempel il-Clifford ukoll. Bonġo sinjura. Jiena l-Ispettur Healy u di l-kollega tiegħi l-Ispettur Sacco. Allura li jista' jkun għandkom bżonn xi għajnuna hux hekk? X'għajnuna jgħidli, sorita. Naħseb, iktar tista' tgħidilna int, sinjura. X'jiġri ngħidilkom? Sinjura, inti għandek it-tifla jisimha Chloe? Iva. Nistgħu nkellmuha kieġbok? Għaliex? X'inqala minnha? L-importa nidħlu. Kont qed nipprepara x-xogħol jien qiegħda tartu. Idħlu. X'ġara? Xej, dak qalli xi ħaġa r-raġel ma ġbitnix u tfajtu l-ewwel ħaġa li ġiet ar-rasu. Ma tgħumidix kelma int sinjura. X'għandkom bżonn fiex nistgħu ngħinukom? Linna m'għandekx għalfejn tgħinna f'xejn, imma mill-informazzjoni li għandna intom għandkom bżonn ngħinuna. Tibżawx mit-teddid, sinjura. Bħalissa ovvjament qed jippruvaw jagħmlu minn kollox biex tkunu waħedkom. Jiena ma nafx qalulkom u x'maqalulkomx, imma sinċerament inħoss illi qegħdin jilagħbu xi ċajta da, jew fuqna jew fuqkom. L-Clifford kellimtu. Mela ċempiltilhom il-pulizija wara kollox? Iva. Ċempiltilhom għax fajtlek dan ar-rasek hu għax inti kultant kont trid naqra attenzjoni. Iċċu xeta li malqattekx meta tfajtulek, forsi kont iddaħħal naqra sens ġo moħħok. Daqshekk falista, Candice. Dejjem tagħti l-impressjoni inti għandek kollox taħt il-kontroll, ma mhux għax hemm il-ħajja tat-tifla kieku ma niddaħħax. Imma darba sa niddaħħal. Jista' xi ħadd jgħidilna x'inhu jiġri hawn? Chloe! Chloe! I like the way that you're looking at me. Hey, what's up? I'm done, thanks. I'm gonna see how you think. Okay. Shamu, belawa. Belawa. Usa grizmeon. Diġiħat narana noddu l-flus. Aħjar, għin taf xat n-immaġina. N-immaġina naf l-imkien il-bot minnawn. Niddefertu fuq il-flus jitant għandu marbuta ma' qalban, mamma. Jena għedlek biex taf ta' fija. Mela mil-tek, għana għedlek. Xieku kon se nġenna naw. Kollu tor taħħalla li għet jġri. Taf kim jina għidela biex tħallini nejx ħajja pannis. Minna li għalli set għawdi għomi il-flus. Isma, għajn nifukaw ftit, x ma stax indumaw. Rritna ġammuratkom. Ma x nixbed l-attenzjoni fuqi. Il-pulizija ċempiltilhom? Mażgur. U ħanajdlek, daqs laqgħu għattura. L-ewwel għattilhom li ma rridx ngħidilhom minn jien.
Imma tagħtilhom li ma jinteressani xejn li fl-interessi tiegħek. M'hux għalih dak. Issa irid nagħmlu video ieħor. Biex ngħidhom kif irridu l-flus u min irid jiġi bihom. Tlaqna, ejja. Stenna, stenna, qabel torbotni. Busni. Dan huwa t-tieni video li rċevejna. Pa! Pa! Ejni! Please, ejni! Bżo, pa! Ma nafx xinu jiġri jesad, imma... imma... sejba t-falli! Għalli... biex nejli li jumejn bissadkom! Il-video ma terċevejtu. Issa? Il-kosta tiegħi rċevejtu l-ewwel video. Għaliex ma ċempiltonniex? Għandi għalfejn nispjegalkom għaliex ma ċempilnilkomx. Għax jekk għandi għalfejn nispjegalkom allura vera qed tuni raġun għaliex ma ċempilnilkomx ta'. Candice, ħu paċenzja. Taf li jien qatt maqbilna fuq dik. Tom, jien u int fuq xejn ma naqblu ħanini. Qed toħodha bi kbira għax ma naqblux fuq din lanqas? Fuq din jien għandi raġun. Ma naqblux miegħek ta'. Jien qed nitkellem fuq it-tifla tiegħi. U fuq kif nieħuħseb it-tifla tiegħi m'għandi bżonn l-ebda parir minn għandkom. Il-prijoritajiet tagħna huma ċertament differenti. Jien l-ewwel priorità tiegħi hija li nġib it-tifla lura. Aha. U tagħna xejn skontok? Takom hija taħlita ta' affarijiet, jien naf. Candice. Ara ma tipprovax twaqqafni int. Intkom. Il-ħsibijiet tagħkom huma biss biex taqbdu l-kriminal. Jien at this point ma jinteressanix mill-kriminal. L-unika interess li għandi huwa li tiġi t-tifla tiegħi hawnhekk issa. Mhux għal xi ħaġa, Sinjura, ta' imma dak li qed tgħid jidher l-istess prijoritajiet għandna aħna. Issa jekk rakom diħlin għamajt. Min ħajħallas il-prezz? Min? Tafx m'intkomx tirrealizzaw intkom, eh? Illi jiġri x'jiġri l-prezz, aħna ħanħalsuh. Intkom ħadd morru lura d-dar isu qatt ma ġara xejn u jiena għdana u ħanqogħdu nibku t-telfa ta' binti. Intkom telfa ma tafux x'inhi. Sinjura Barbara Sant, jekk hemm xi ħadd li jaf x'inhi telfa u ġew, hija jiena. Ġifieri jekk jogħġbok, tisparax bla doċċ. Ħalla ħares ngħidlek minn xiex għaddejt. U għadni għaddejja. Issa tgħidu x'tgħidu, aħna wedin. U nafu li qed jitwettaq reat. U la darba nafu hekk, aħna obbligati nintervjenu. Nissuġġelilkom tikkooperaw. Anzi jara ħanilek x'nagħmlu. Inwedukom l-aħħar deċiżjoni tkun tagħkom. Aħna ndukom il-parir imma tiddeċidu intom fl-aħħar mill-aħħar. U ftakru ħaġa waħda. Min qed jeddidkom qed jagħmel hekk jgħidilkom biex ma tinvolvunix, għax jaqbel lilu. Biex intom tħossukom waħedkom u jkun jista' jimmanipulakom aktar. Candice, għal darba f'ħajtek. Isma minni. Għandhom raġun. Għanna nabżon, kulajnuna, istan nsibu madwarna. Mela, għamlu intkomu, anyway. Aħna bħalissa ma nix għazla. Tom, kunaf, illi jekk inqala xi ħaġa, kollu tortijak ikun, qed tismgħu. Imma jekk ma jiġri la xejn, mbagħad tieħu l-mertu inti, mhux hekk. Ma jimpurtax. Naf li daw momenti ta' tensjoni għalikom. Għax għaddejt minnhom jien ukoll. Però bħalissa tkun bżonn esperti madwarkom. Tuħux għalik, Sinjura Barbara Sant. Ir-raġel tiegħi jagħmel l-istess balli qed tagħmel int. U għadna timpattu għalhom sal-ġurnata tal-lum. Issa jimporta nibdew mill-bidu jekk iġobkom. Jimporta jgħidu nlaqa' x'ġara eżattament ħalli nkunna nafu minn fejn qabdu nibdew. Ara, serħu raskom, mhux nħallikom xejn barra. Jien hawn Candice għandna żewġ tfal. Chloe u Lorna. Lorna ġejna mill-iskola dik għadha ma taf xejn. Tom, jimporta jekk inkompli jien. Għax jekk tkompli jien, id-dettalji kollha kif jaqbel lilek se tagħmlhom.
Ejdenna, jen senjura. Tajjeb, mbagħad jekk ma tqabbel xi ħaġa inti. Ejdenna. Tajjeb hekk. Tajjeb, tajjeb. Sfortunatament, il-bastun ġo din id-dar hija jien. Dik għal da, għaw ġew kulħadd free for all. It-tfal qed jirrovinhom. U riżultat hekk, Chloe spiċċat tagħmilha ma' kumpanija ħażina u sabet hawn il-dal iskukjatur. Spiċċana niġildu kuljum minħabba dal-qaħbeċ ta' Vinsa u li sabet fit-triq. U dan minn flok jiftħi l-għajni għajt lili biex inti għal spazju sakemm tirrealizza waħda jekk hux qed tagħmel ħażin jew le. Ħaditu l-ispazju issa tomu. Sinjura, qed nifhmek sew. Ġifieri inti qed tgħid li Vince huwa involut f'dak li ġara. Le, m'iniex ngħidlek. Qed ngħid li kkontribwixxa għax il-kumpanija ħażina affarijiet ħażina ġġipu. Il-bieraħ it-tifla daħlet fid-disa' hawnhekk għax hekk imponejt ilha jien. Żomm, sinjura. Allura jekk it-tifla daħlet fid-disa', kif inħatfet minn hawn ġew stess? Min qalek li nħatfet minn hawn ġew? Hawnġew kif omna kollox normali kien hawn. Ma kien hawn l-ebda sinjali ta' sgass. X'qed tipprova tgħid, Candice? Iġifieri qed tgħid li Chloe flok marret torqod. Papa. Oh, qalbi ħej. Mama għandha raġun. X'inhi jiġri, papa? Issa nispjegalek, tinkwetax. Mhux aħjar mod biddel, u mbagħad ejja ħdejna, ta'? Qabel titlaq Lorna. Għaliex qed tgħid il-mama kellha raġun? Għax li Chloe rġajt rajta ħirġa l-bira filgħaxija. Hom biex immur il-bathroom. Chloe, x'qed tagħmel? Sirin intaqama xi ħbieb. Jekk taqbdek il-mamma taf x'inkwit taqla. Il-mamma m'għandix għalfejn tkun taf, jekk ma tgħidilix inti. Taf kemm il-darba ħriex toqgħod mandunat. Jekk ma tgħidilix, imur naraw dak il-film biex taqta' rajnt. Okej? Okej, mhux se ngħidilha. Rafa. Imma jien ma rajtekx, għax il-mamma lili tispiċċa ma tħallinniex nhar television, mhux lilek. Okej. Tajjeb hekk għalija. Ħamur. Ciao. Ciao. Dik li ġiet marret tiltaqa' ma' dak l-indimunjat. Qed tara hux kemm kelli raġun. Sinjura, lissa mhux ħanidħol f'l-ebda mertu, ma kien proprju dak l-indimunjat li ċempled naqgħu lin-naġġara. U kien vera nkwetat, eh? Mistu ma jkunx inkwetat ukoll. Tifla ġenninna. Ħammur nara minn ġi. Skużani erġgħet, sinjura. Proset! Erġgħet ma tiżappuntajtniex. Kont qed wassal hawnhekk fid-disa' għax dak il-ħin li suppost kellha tidħol u terġa' tiltaqa' magħha aktar tard, hu. Kollu tortijak dar jekk tiġi, qed tifhem, dan qed jiġri nottok! Kollu tortijak! Nottok qed tifhem! Nottok! Għandek bżonn tikkalma, eh? Intkalma kont meta għaddok minn dak li għaddewk! Sinjura, għadni m'iniex kalma s'issa. Imma għandek bżonn tkun kalma, għaġġi tat-tifla tiegħek. Kif? Kif tkun kalma meta tara l-ħtija ta' dak kollu li qed jiġrilek f'ħajtek qudiem wiċċek? Kif tista' tkun kalma? Ħa ngħidlek. Għax assistni issa. U mhux irbis assist. Imma l-nies kollha li għandek madwarek ġodin id-dar. Ovvjament li f'dak il-purċina li toqgħod tikkom foffa miegħu. Ħseb li ħadd ma jaf. X'inti tgħid Vince? Ħanajlek, Tom, tkunx baħnan. Kont biżejjed baħnan. Ħanajlek, Candice, taħseb li Chloe ma kienx tisma' l-konversazzjoni li kien ikollok ma' dak il-buffu. Ha? Taħseb li Chloe ma tafx il-fatti u l-veritajiet kollha. Taħseb li ma tafx il-pjanijiet li għandek infasslin miegħu. Ha? U mbagħad għandek il-wiex tiġi tippotta subak lejja. Ħanajlek, dak kollu li ġara u li għati rid jiġri mu torta ħadd li ftiegħek. Ija, Vince. Bir-rabja bl-insulti, ma sa naslu mkien. Candice naħseb qed interpreta ħażin. Naf li bħalissa hemm sitwazzjonijiet għaddejjin bejnietna. Imma tnejn li aħna nħobbu l-Chloe taż-dawn l-għajnejna. Jimport jekk niffukaw. Jien nifoka ja Tom, però ma jistax ikun li f'din id-dinja għax ikollok ġakketta tal-ġilda, motur, misluta, tatu ifisser illi inti kriminal. Ja.
U ma jistax ikun għax ikollok ġlek u żarbun tal-alakka u naqra xof ifisser l-interuj. Tajjeb? Matlek bizzejjed, Vince. Sur Barbaro Sant, aħna qednaw biex nsiru nafu kollox. Jekk ma nifmux id-dinamika tas-sitwazzjoni, ikun diffiċli naslu għar-reġunijiet. Kieku minnkom inkellem il-dal-ġentlhom li qed insemmi wkoll? Tatux kasu, Malcolm ħabib tal-familja. Ħabib bil-frilli wkoll. Malcolm għandu l-problemi tiegħu. Taf x'naħseb? Kendis u xek. Taħseb li Chloe ma kienx tajli fuq id-diskussjoni li kien ikolkom bejnietkom? Inti lilu kemm il-darba għaddejtlu l-flus. Ara meta talbitek xi ħaġa hi, sabbattilha l-bib f'wiċċha. Għalhekk kienet ifferoċċja tal-lej Chloe. Mhux minħabba x'tbinġija li kelli jien. Naħseb irċevina ieħor. Għax qed jagħmilha? Madonna. Madonna, Chloe. Nistu erba' miljoni sal-għaxra tal-lil ngħaddu żewġ basktijiet. U aktar tard ilkom fejn is-sur Barbaro Sant irid iħallihom. Jekk tagħmlu kif ngħidilkom jien, nofsija wara li jkolli l-flus f'idejja neħles lit-tifla u ngħidilkom fejn ħallejtha marbuta. Jekk nara lil xi ħadd isegwik, sur Barbaro Sant, it-tifla xorta waħda ħanejdilkom fejni. Imma se tkun mejta. Dan miġnun. Ma qalinix li għandna jumejn. Kif qed jippretendi li issa jien nexxinna li nġibu 4 miljoni kuntanti mill-bank mingħajr ma qajmu pandemonju. Kif se jien nexxinna? Inlestu kollox, serba sigħat oħra, mingħajr ma ngħidu lil ħadd, impossibbli. Sur Barbaro Sant, m'għandekx għal fejn tqajjem pandemonju. Issa b'xi mod nwettulek it-triq aħna. Le ta' u fuq din ħan insisti. Intkom wettuna li ma ħad għamlu xejn mingħajr il-kunsens tagħna. Aħna diġa qed nieħduħsib il-banek, diġa qed nitkellmu. L-Arter kellimtu? Iva, diġa kellimtu. Tilqalli biex iħalli f'idejh. Ma jra kontattlu li hemm jumejn oħra. Ma nafx kif issa se jirnexxilu li sejba sejgħet oħra illest ikollox. Ara, ħammu nkellmu issa. Sten. Ġifieri intom qed tgħidulna li ma tkunx bżonn l-għajnuna tagħna biex tipproċedu mal-banek. Le. Jien mhux qed ngħidlek hekk, jien qed ngħidlek li ma rridx inqajjem mewġ. Jekk ħadd kellmu għam intkom il-banek, ħajndunaw il-liem rikatt. Il-ħitan għandhom widnejn. Jien irid tifla lura. Issa jekk Carter ma jirnexxilux, inkellmukom aħna, mbagħad għamlu li tridu li hemm bżonn. Sur Barbaro Sant, stenni nħanċappel xi ħadd biex isegwik. Bis-serjetà. Sabeħa tiegħi. Ndbatejt. Ġarrabt. U jiddispjaċini ħafna ta' dak. Imma m'inhiex se nħalli lilek twassal lili fejn qiegħda int issa. Fimt? Imma jinteressanix mill-flus. Tom ser imur kellem l-accountant. Tom se jħodlu l-flus mingħajr ibdan tħil ta' ħadd. Tifhem? Jien irid it-tifla lura. Meta t-tifla tkun f'idejja, inqelbu d-dinja ta' taħt fuq. U mhux biex inġib il-flus lura ta'. Biex inkun nista' nħares f'għajnihom. U nobsqilhom. Fimt? Inta dekaw? Itlaq! Sur Barbaro Sant. Stennejtek ħadd appoġġjani fuq din. Taf li ħajkollok problemi mal-banek hux. Dispjaċini ma mhix qed naqbel miegħek raġun waħda. Int qed titkellem hekk għandek raġun ma qed titkellem hekk għax inti ma tafhomx il-kapaċitajiet tal-mara tiegħi. Skużawni, ħajkolli nħodd it-telefonata. Hello. Ser, bat li messaġ biex inċempillek. X'ġara? Kelli bżonn niċċaqla minn fejn kont, għax ma stajtx nibda din it-telefona tajjin. X'inhu jiġri, ser? Des, hawnhekk għandna sitwazzjoni delikata ħafna. Urridu noqogħdu b'sebgħa mit-tajn.
ħax ma staħazinna minna ħatana u nispiċaw nkunu kaġun tal-mewta din it-tfajla. Minix jatna f-mek? Ġiet is-sekwestrata t-tifla tal-koppja Tom u Candice Barbarosant. U ħanajdlek, f'dawn is-snin kollha kemm inna ntaqgħu ma' familji, qatt ma maġinajt li ħantaqgħu ma' familja bħalli. Kont naħseb li l-familja tiegħi żballata, ma tiegħi fi wħdej daw. Ħafna flus, ħafna nkwiet spettur. Ekku, isma' nistgħu sanejlek. Hawnhekk għandna teddida serja li jekk se niġu involuti aħna f'da s-sekwestru ta' din it-tfajla se tispiċċa tinqatel. L-atmosfera hawnhekk hija waħda maqsuma. L-omm ma trid nixlaw fil-waqt li l-missier qed japprezzana. Imma ma jissugrax ximerja. Mela kif sur tara fuq dan is-sekwestru? Champlin għandna mrat tagħha, Vince Fava. Imma dam skin kelma tiegħu ma tiswa xejn. U kif nistanejn jien? Min ewwel basija toħra, is-sur Barbarosant ħajkollu jwassal il-flus tar-rikatt fejn jitolbuh. Mux nsegwu ħser, kemm jgħidilna l-boss fejn suppost wasal il-flus? U ma nagħmel qudiem f'idejna. Ladies, ma nistgħu nagħmlu xejn mill-li tajt int. Jien iridek tkun preparat biex issegwi s-sur Barbarosant b'karozza pajżana. Iqbad bot minnu kemm jista' jkun. Basta ma titilfux. Jien wissa nkun nista' nkellmek xi nitlaq minnha. Inżomm kuntatt mal-komplement tal-iskwadra. Għandna bżonn inkunu nafu minn hemm wara dan kollu. F'idejja. X'in jasal il-ħin ħanibatlek messaġġ. X'tista' tgħidilna fuq Melkin fitejna, Sinjura? Xejn iktar. Wara li għad dan kollu tistgħu tkellmuh kemm tridu. Qed ninsisti biex ma jkellmu ħadd bħalissa għax ma nixtieq li ħadd ikun jaf dwar is-sekwestru u r-rikat li qed isir. Ħaġa waħda ngħidlek, meta jkolli t-tifla f'idejja, nkun jien l-ewwel waħda li nfaċċja ħil dak. Għax jien mhux parraġel. Jien ma naħlef għal ħadd. Wasalt. Il-flus kollha qegħdin. Għaxar minuti oħra baqgħet. Ma nafx kif għadu ma kellimniex. Sinjura, minn issa l-quddiem l-ordnijiet jibdew deħlin l-aħħar sekonda. U jekk dawk l-ordnijiet ma wettquhomx malajr, jidħol is-suspett. Ħajkolli ngħidilkom. L-affarijiet meta jogħġbuni xejn kif qed jiżvolġu. Bħalissa għandu vantaġġ enormi u ħanpattuha qares. Jekk qed tinkwitaw fuq il-flus jew li ma nsibuhx, m'hemmx ra fejn tinkwitaw, ma jkun ġara xejn. L-importanti li nsibu lil Chloe u nġibuha hawn. Pa, qed nibża. U m'għandekx ra fejn żgħira. Tinkwetax fuq li, tinkwetax. Qed nibża li niġi twurġu l-flus jagħtfu lilek ukoll. Mbagħad kif ħansibuk lilek kollohti? Pupa. Tinkwetax. Issa tara. Chloe tarġa' tiġi lura d-dar. Owen Vince, ikkalma naqra, all right? Le. Le, m'għandix all right, Tom. Aħjar niġi miegħek. Nagħmlu l-karozza fil-garax fil-każ. Laqsek noqgħod fil-bagul. Le. Il-karozza qiegħda barra u se tibqa' barra. Jekk jarana xi ħadd, tindaħlu l-karozza fil-garax issuspettaw illi poġġiena xi ħaġġu fiha. Ara, tinkwetawx. Si oħra, jekk nagħmlu dak li jrid, kollox ikun lest. Sabiċċa fejn xi ħaġa oħra. Użal il-ħin. Mur fil-karozza. U suq lejn il-plejn fild tan-nigret. Kif tidħol hemm, hemm darben. Ġo fih għandek issib mobajl. U minn issa l-qoddim kon nikkomunika miegħek biss fuq dik il-mobajl. Tiżix għedlek, tagħmel li żgħmerijiet, għax tbaddi ħares. Ħammur.
barra ftit nifsta. Nispera li kollox qed imur so. X'inhu jiġri? Għaddit nofsijata. Għadu ma kellimna xejn. Sinjura, ara ma taħsibx li dat-tip ta' tranzazzjonijiet iseħħu f'minuta ta'. Huma minn huma daw qed jipproteġu ruhom, jieħdu prekawzjonijiet kollha. Qed iċempilli Tom. Għajli Tom. X'ilqaħbeċ qed tagħmlu għajt? X'ġara? Itfgħu speakerphone, sinjura. Għajdinna Tom. Għadu kif ċempilli. Waqli jien ma żammejtx kenti. Qed jgħid jew xi ħadd qed isegwini. Tafu x'intu qed tagħmlu għajt! Ma ftimniex hekk aħna ta'! Min qed isegwik, Tom? Mhux dawk tajt! Li hemm miegħek! Minuta tagħna biex nirtiraw! Des, irtira issa! Okej, ser, f'idejja. Serjeta, tafu x'intkom tagħmlu! Aw tal-laġġej qalbi ta'. L-ikel hija tfu l-mejda ta', inmet li xi kważi wasalt. Ejwa, x'ċampilli ċalli, qalli li l-qalbi tal-maħżen miftuħ u ġejt nara xaw. X'hemmx jieħdu mill-maħżen, ilu abbandunat snin. U jew hija ħasra tal-baqgħ ġej kemm. Dan n-nisa kollha bla paċenzja. Kiss you.
id-dinja. Id-dur fejn, id-dur hu l-fama mur orrat. Ma nafx ġaraw x'ma ġarax, imma aħna se kienna mejta. X'inhi? Ma ħallejt barra dettall importanti ħafna. It-tifla! Ma nistax naraw iktar issa! Fint! Għadux tinkwitaw fuqi. L-importanti u li jżon kemtu u jaħles it-tifla. Ma nistax nemmen li. Musa, saqsini, kif sirna nafu dan kollu? Saqsini. Vince Fava, u għandna mrat ta' Chloe Barbarossa. Il-familja kienet komposta minn Tom Barbarossant, missier il-vitma, Candice Barbarossant, omma, u it-tifla żgħira tagħhom li tiġi oħtra il-vitma, Lorna Barbarossa. Jien għandi dritt tal-avukat.